Il-validità tal-kartuna s-safra se tiżdied minn 5 snin għal 10 snin. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn f'konferenza tal-aħbarijiet fil-bini tal-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek magħrufa bħala l-POYC. Il-Ministru Fearn qal li din il-miżura se tnaqqas ma' 3,000 proċedura fix-xahar u se tfisser inqas kareġġ għal aktar minn 143,000 pazjent li huma intitolati għal mediċini b'xejn permezz tal-kartuna s-safra. Matul iż-żjara tħabbar li l-Gvern wasal biex jimplementa sistema diġitali ġdida li se taġġorna l-mod ta' kif isiru l-preskrizzjonijiet għal mediċini. Fil-fatt dawn mhux se jibqgħu jsiru aktar bil-kitba u se tiddaħħal sistema aktar preċiża u effiċjenti. Il-kap eżekuttiv tal-POYC, Celia Falzon, fissret kif se tkun qed taħdem din is-sistema elettronika. Is-sistema għalissa qegħdin nirċievu d-dokumenti bil-karti f'konna dejjem ndaħluhom fis-sistema, s-sistema tgħinna nivvalidaw dawk il-karti bekk qed inżidu s-sikurtà f'dak il-proċessar tad-dokumentazzjoni u aħna noħorġu d-dokumenti l-pazjent. Però minn issa it-tobba jistgħu jibdew japplikaw b'mod elettroniku direttament ma jqogħdux jimlew dawk il-formuli antiki li kellhom jitlu fis-sistema, japplikaw b'mod elettronikament, is-sistema stess tivvalida anke l-applikazzjoni allura jekk it-tabib tgħinu biex ma jieħux żbalji għax kulħadd huwa uman, u mbagħad aħna nirċievu dik l-applikazzjoni b'mod elettroniku u nistgħu napproċessawha u napprovawha. Spjegat li b'din is-sistema l-preskrizzjonijiet huma awtomatikament aġġornati bil-possibilità li jmorru direttament għand l-ispiżeriji kollha li jagħmlu parti mill-iskema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħu. Il-Ministru Fearn qal li din is-sistema se tidħol fi żmien sena u qed issir bil-ħsieb li l-tobba u lanqas il-pazjenti ma jkollhom l-iskareġġ ta' ħafna karti. Iżda minflok kollox ikun aċċessibbli fuq l-internet, anke f'każ ta' tibdil fid-doża jew il-frekwenza tal-mediċini. Dis-sistema li qegħdin indaħħlu llum ħatnaqqas apparti li ħażid il-konvenjenza tal-pazjenti, ħatnaqqas il-ħela għax pazjenti li tinbidillu mediċina l-ispiżjar ħajkun jaf immedjatament u allura ma jieħux mediċini żejda. Huwa żied jgħid li bħalissa huma mal-143,000 pazjent li qed jieħdu mediċini kroniċi bla ħlas. Dan fil-waqt li qed jitqasmu mal-250 miljun prodott kull sena b'budget ta' 28 miljun euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.